id-ditta Niu qed tagħmel suċċess enormi mhux sempliċement għaliex qed tbigħ ħafna scooters elettriċi, imma mħabba l-impenn fir-riċerka li qed tagħmel. Fil-fatt kull scooter li tbigħ huwa konness mal-cloud. U darba jagħti permess is-sit, il-kumpanija tkun tista' tirrekordja ħafna data. Allura bħalissa hemm xi 150,000 scooter mad-dinja kollha li koprow bejniethom il-fuq minn biljun kilometru u din id-data kollha hija rreġistrata. Allura huma jafu per każu il-vjaġġ medju li jagħmel sit ta' dan l-iskuter, il-speed li kien qed jivvjaġġa bih, kemm qed jikkonsma mill-batterija, il-ħajja tal-batterija u kemm hemm deteriorazzjoni. U din it-tip ta' data li eventwalment imbagħad jużawha biex itejbu l-prodott. Jien diġà provajt scooters oħrajn mingħand in-Niu u jekk tixtiequ taraw reviews dettaljati tagħhom, segwu il-links li qed jidhru fuq l-iscreen bħalissa. Fil-fatt illum ħanitkellem fuq il-U range u l-iscooter li qed nipprova huwa il-UQi GT. L-iscooters elettriċi illum qed inħares lihom qishom f'żewġ kategoriji. Dawk li huma gbar ngħidilhom li għandhom speed massimu il fuq minn 80 km fis-siegħa u range il fuq minn 100 km. Imbagħad hemm iż-żgħar. Iż-żgħar bħal dan li qed nipprova llum fejn għandek speed massimu ta' 45 km u r-range li tvarja bejn 40 u 60 km. Ovvjament it-tnejn għandhom l-iskop tagħhom u wieħed irid jikkonsidra eżattament l-użu li ħajpoġġi dan l-iskuter għalih meta jikkonsidra jixtri. Fil-fatt hemm żewġ verżjonijiet tal-UQi GT, dak bl-standard range fej charge wieħed iservi bejn 40 u 50 km u dan li qed nipprova llum bl-extended range li fil-fatt charge wieħed iservi bejn 50 u 60 km. L-speed massimu ta' dan l-iskuter huwa 45 km fis-siegħa. In-Niu ditta li kif tistgħu taraw tiffoka ħafna fuq design u fil-fatt rebħet numru ta' unuri internazzjonali prestiġjużi f'dan ir-rigward. U għal kull scooter tipprova tikkrea bilanċ bejn kemm hu kapaċi jġorr u kemm hu faċli u komdu biex timmanuvrah. Għal UQi in-Niu uża dak li ngħidulu naked frame. Il-pajpijiet huma ta' 38 mm u huma esposti. Użawhom bħala parti mill-styling ġenerali ta' dan l-iskuter. Il-panels li normalment jintużaw biex jgħattu l-frame hawnhekk qegħdin integrati ġo fih u ħaġa li timpressjonak huwa l-kwalità u l-finish ta' dan l-iskuter. Użaw dak li jgħidula 360 degree LED lighting system li għandek il-fanal fuq quddiem prominenti huwa design feature fih innifsu, biss effettiv għax kif taraw huwa ċar u b'saħħtu. U għandek ukoll LED lighting fuq wara u mbagħad għandek l-indicators. Biss effettivament meta tħares l-iskuter minn kwalunkwe angolu, wieħed mid-dwal ħa tinnotaħ. Allura hemm livello li ta' safety kemm fejn jidħlu pedestrians imma wkoll fejn jidħlu sewwieq oħrajn. L-iktar ħaġa l-impressjonatni f'dan l-iskuter huwa ir-riding position. Tħares lejh forsi jintimidak, imma mbagħad darba tpoġġi fuq tirrealizza partikolarment ma tkunx qasir li għandek is-seat height perfetta, is-seat huwa komdu. Mbagħad ħadmu bil-aqal, ħaġa li ddejjaqni ħafna fl-iskuter żgħar li jkollok saqajk għoljien iż-żejjed għax jagħmlu verament skomdu. Hawnhekk isseparaw il-floorboard u fil-fatt ħarġu il-footrests il-barra u baxxowha. Allura inti meta ttella saqajk araw daqsxejn. Il-riding position perfetta. Għandek ukoll seat għall-pillion u kif tinnotaw għandek il-footrests għalih ukoll, biss jekk inti flok pillion tixtieq ikollok top box l-għandha ju stess tipproduċi kaxxa li jitneħħa dan is-seat u teħelma dan il-karrier. L-iskuter fih alarm u mbagħad armat ukoll dik li jgħidula 6 axis motion sensor li il-minuta li kien hemm moviment mhux awtorizzat tal-iskuter inti tirċivi notifika fuq l-smartphone. Anke jekk xi ħadd jolqotulek u jwaqgħu immedjatament inti ħa tiġi informat. Apparti minn dan, jekk xi ħadd qed jipprova iċaqlaqlek l-iskuter awtomatikament ir-roti jillokjaw. Is-sistema tal-battery ta' Niu hija waħda sempliċi immens qiegħda hawnhekk ippożizzjonata taħt is-seat. Issa wieħed għandu żewġ options jekk inti għandek fejn tiċċarġja, jien naf daħħaltu anke mill-bib prinċipali tad-dar jew għandek garax, allura tista' tħalli l-batterija fil-post ukoll ma tagħmel tiċċarġja fil-post. Jekk trid tħalli l-iskuter barra, għandek dan is-socket ta' qalaw u kemm tiġbed
il-batterija. Kull ma tiżen 11 kg u inti ddaħħalha miegħek tiċċarġa u mbagħad tarġa' toħodha u tpoġġiha fil-post. Għandek ukoll il-monitoring tat-charge tal-batterija billi tafas il-buttun hawnhekk. Għandu keyless ignition, allura iżomm il-fob fuqek u sa minn 50 metru l-bogħod inti darba tattiva il-mutur jixal u lest biex jintuża. Għandek dan l-LCD screen li huwa kbir u ċar immens bil-informazzjoni pertinenti, ovvjament għandek il-konnessjoni mal-cloud u l-konnessjoni mal-mobile. Mbagħad għandek iċ-charge tal-batterija, il-mode għax għandek żewġ modes, waħda low power u l-oħra high power, ovvjament kemm kopri 8 km. Ir-roti huma 14-il pulzier ta' quddiem styling sabiħ, ta' wara tinkorpora il-mutur elettriku li huwa Bosch huwa in-hub motor żviluppat in kollaborazzjoni ma' Niu u fil-fatt huwa effiċjenti immens. Huwa brushless huwa 42 ampere hour u għandek 92.6 motor conversion rate li jagħmlu effiċjenti immens. Vetturi elettriċi ġeneralment jużaw il-mutur elettriku nnifsu biex jibbrejkjaw u jirriġeneraw l-enerġija mill-breaking, imma fil-każ ta' Niu qed tużaw ukoll il-breaking manwali. Edha ġemma l-enerġija kinetika u din tirriċikla u titfaħħa lura fil-batterija. Fil-fatt qed testendi r-range ta' dan il-scooter partikolarment b'6% minn dak il-breaking biss. Din hija l-app li wieħed jiddownloadja fuq l-smartphone u mbagħad jipperja mal-scooter, għandek l-informazzjoni bażika, dejjem għandek ovvjament indikazzjoni kemm fadalek range bil-batterija, għandek il-pożizzjoni tiegħek eżattament fejn qiegħed u għandek ukoll ir-rotot li tkun soqt. Allura jekk per każu naraw din u rajna li minħażebux ninżinnaw hekk il-blu grotto. Dan it-tip ta' scooter jiena narah iktar bħala sostitut għall-rota, imma għall-inqas ma tridx toqgħod taqdem. Fil-verità jiżen biss 78 kg bil-batterija, allura huwa ħafif immens u faċli biex timmanuvrah. Fil-verità dan mhuwiex l-iskuter li ħa tixtri biex tuża kuljum il-ħin kollu. Huwa tajjeb ikollok jew xi rotta partikolari jenna f'għandek l-offiċċju jew fejn taħdem mhux il-bogħod ħafna allura tuża lilu biex tasal u tiġi lura. Jien kellu tużah biex tagħmel il-qadi ġewwa l-viċinanzi ta' fejn toqgħod. Kif nara jien joffri l-pratiċità u l-faċilità ta' rota, imma mbagħad l-istabilità u s-sikurtà ta' scooter. Kif għadna hemm żewġ verżjonijiet, dak bl-standard range ta' bejn 40 u 50 km iqum 2300 euro, mbagħad dan bl-extended range li jfisser għandek batterija Panasonic u l-mutur Bosch u range ta' bejn 50 u 60 km dan iqum 2699. Fil-moment li qed niffilmjaw ma jfissirx li meta qed taraw il-video forsi l-affarijiet ikunu nbidlu, teżisti skema fej il-gvern ħabbar ftit ilu li jekk tixtri dan it-tip ta' scooter ħajatik 2000 euro bħala grant. Allura effettivament dan ħajġik jew 300 jew 699. U apart minn hekk, jekk inti tiskrappja karozza ħajtik 1000 euro oħra.